Fl-aħħar sigħat fiequ 8 persuni oħra mill-coronavirus, iżda feġġew 4 każijiet ġodda minn 574 test li saru. B'hekk, l-ammont ta' nies li kienu infettati bil-virus f'Malta tela għal 431 każ, iżda minnhom għad baqa' biss 302 każijiet li għadhom attivi, hekk kif 126 persuna fiequ. L-ewwel każ ta' persuna infettata bil-COVID-19 fl-aħħar sigħat huwa raġel li għandu 59 sena li beda b'sintomi ta' sola u nuqqas ta' toma fi 17 ta' April. Ir-raġel ma jaħdimx u bekk kellu biss kuntatt ma' tal-familja. It-tlet każijiet oħra jirrigwardaw persuni li bħalissa qegħdin jinżammu taħt kwarantina fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar. Il-każijiet huma ta' Marokkin ta' 24 sena, żagħżugħ Somolu ta' 17-il sena u żagħżugħ Sudanis ta' 18-il sena. B'hekk in-numru ta' persuni infettati f'dan iċ-ċentru miftuħ huwa ta' 38. Meta mistoqsija mill-ġurnalisti s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika saħqet li minkejja n-numri baqgħu żgħar, is-settur tas-saħħa għadu jagħmel it-testijiet u jgħid b'7 fuq is-sitwazzjoni preżenti. Aħna kellna diversi modelli fejn aħna konna qegħdin naraw kif tista' tkun is-sitwazzjoni u anke bbażat tal-modelli li aħna konna qegħdin naraw qegħdin f'sitwazzjoni bħalissa li għadna bil-każijiet li kuljum qed ikollna numru ta' każijiet li dan hija tivarja però rridu niftakru li n-numri tagħna anke jekk ikollok totali li huma iktar minn dak li qed ikollna llum huwa pjuttost numri żgħar, allura l-varjazzjoni tista' tkun qiegħda mhux daqshekk kbira. Tennit li minn diversi statistiċi kemm mix-xena lokali kif ukoll minn dik internazzjonali jidher li dan il-virus jolqot aktar lill-irġiel milli lin-nisa. Din tista' tkun kemm minħabba li inti għandek ċertu hormones tan-nisa li jistgħu jagħtu protection, imma anke wkoll nafu li meta jkollok nies li iktar ipejpu li nafu li hemm iktar tipib fost l-irġiel milli fost in-nisa jista' tpoġġik iktar f'sitwazzjonijiet li iktar tkun fi stat li jista' jaqbdek iktar il-virus. Il-Professur Gawċi temmed b'appell lill-pubbliku sabiex jersqu l-quddiem jekk għandhom xi sintomi biex flimkien inkomplu naqbdu iżjed każijiet u naqsu l-firxa tal-coronavirus. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.